Il-wara nofsinhar it-tajjeb. Nilqawkom għall-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej immexxija minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna. Nadurawk, o Ġesu u nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ftakar fil-ħina tiegħek Mulej u ħares dejjem muqaddis lill-qaddija tiegħek li għal-jom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għajt u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qarim bil-ktieb tal-profeta Eżajja. Araw,
il-qaddej tiegħi jsib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Palma ħafna indexu minnu, għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem, u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu slaten jalqu ħalqhom, għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet, u jifmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna, u f'min intwera drieħ il-mulej, bħal xitla kiber qudiemna, u bħal minn art nixfa. Ebda sura ma kellu, u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu, u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu, u l-mulej xeħed fuq il-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh, u hu għata lihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud tal-qatla, u bħal naġa mbikma fit minn iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħew, u min għad jaħseb fuq xortieħ? Iva, għax tuħ mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh, għalkemm ma għamel ebda deni, u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mart, tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għat jara nisel u jtawwa l-jiemu, u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu għat jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddejt tiegħu quddiem il-kotra, u l-ħażen tagħhom jitaba biħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin, għaliex hu offra ruħu għal-mewt u kien magħdud mal-midinbin, u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal-midinbin. Verbum Domini.
Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta l-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Verbum Domini. Gloria ut Filii Christus. Gloria ut Filii Christus. Minħabba fina Christu abda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalek Alla u l-iħsas mewit, u sejnu bl-isemni u fuq kull isem. Gloria ut Filii Christus. Gloria ut Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam man-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li tradih, kien jafu l-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi ħases minant il-qassisin il-kbar u l-Farizej u marbihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. Lil Ġesu ta' Nażaret. U qalilhom. Jiena hu. Ġuda, dak li tradih, kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Reġa' staqsihom u huma qalulu. Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom. Qedtilkom li jiena hu, jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal, minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. X'mun Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra u idintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fil-għand tiegħu, forsi
il-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-ases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għand Anna billi kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li tal parir lil Lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għal poplu. Xmum Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien midħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien midħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qadejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le, minix. Il-qadejja u l-asis kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm masħana u Pietru wkoll qatt magħhom masħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallimt dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi m'għedt xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom huma jafu x'għedt. Kif għalhekk wieħed mill-ases li kien ħdejh ta' daqqa ħarta lil Ġesu u qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jien qed xi ħaġa mhux sewwa urini fejn, imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' jdejk fuqi. Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Xmum Pietru mela kien qiegħed hemm masħana u qalulu: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Imma hu ċaħad u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu idintu qal: Mela, jiena ma rajtekx miegħu fil-ġenien? Pietru ċaħad għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu għand Kajfa. Minn għand Kajfa għall pretorju kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għejd. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin aħna ma konniex nattuh fidejk. Pilatu qalilhom: Ħudu intom u ġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-lut qalulu: Aħna ma għadna seta notzlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-sultan tal-Lud? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax fidejn il-lut. Imma ta' bil-ħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela, inti sultan? U Ġesu wieġeb: Int qed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi? Kif qal dan reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom: Jiena ma nsib ebda ħitija fih,
Issa intom ankom idrawa rinehilsilkom wihet filait. Traidunish nehilsilkom resultan talud. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Mux ril dan, imma ril Baraba. Dan Barabba kien brigant, imma Pietru ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtu ħiswat. Is-soldati niċsu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu u jgħidulu. Isrim arik, ja sultan talud. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw, se inġibulkom u dimkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom. Arawh, hawn u l-binidem. Kif rawh, il-qassisin il-kbar u l-asis bdew jgħidu u jgħidu. Salbu, salbu. Pilatu qalilhom. Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-lut weġbuh. Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jimut, għax għamel lilu innifsu bin Allah. Meta sema dan, Pilatu aktar beża. Reġa' daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu. Int minnejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu. Li ma tikkellimx? Ma tafx li jiena għandi is-seta neħilsek u għandi is-seta insalbek? Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn tali li fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-lut issuktaw jgħidu u jgħidu. Jekk teles lil dan, tiksieqa ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu innifsu sultan ikun qiegħed jeħħodha kontra Ċesari. Meta semaħħom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja, fil-post imsejjaħ li Tostotros, bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejja tal-lejt, għal-ħabta tas-sitt. Pilatu qal lil-lut. Araw, is-sultan ta'kom. Dawk infexxew jgħidu. Għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom. Jien sensarab lis-sultan ta'kom. Imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna ma għannix sultan ħilif lil Ċesari. Fl-aħħar tawlhom f'idejhom biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib. Fiha kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna Lut, għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grieg. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu. Ma kienx imissek tikteb is-Sultan tal-Lud, imma dan qal jiena Sultan tal-Lud. Pilatu wieġeb. Issa li ktib. Wara li salbu l-Ġesu, is-soldati ħadu l-ilbis tiegħu u qasmuh f'erba', sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika, din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda, minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu. Ma nqattawix, iżda nitfgħu ix-xorti għalija u lil min tmiss jeħħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid, ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbies tiegħi tefgħu ix-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati.
kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek, Imbagħad qal lid-dixxiplu. hawn hi ommok. U minn dak il-ħin, id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum, biex isseħħ l-Iskrittura qal: Għandi laċ, kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponża bil-ħall, waħħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal: kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u ratt ruħu. Billi kien jum it-tħejja tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt li tsma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u x-xida tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid: ebda waħda minn admu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitb oħra fl-Iskrittura li tgħid: huma qed iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Ġuseppi minn Arimatija, li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħal ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' morru sabbara, tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel u bil-fwejjaħ, kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejja għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Verbum Domini. Laus tibi Christe. Ippermettu li naqsam magħkom riflessjoni qasira wara li smajna ir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu skont San Ġwan. Dan il-Vanġelu l-aħħar kelma ta' Ġesu hija kollox mitmum. U l-Evanġelista juża verb għażiż. Rat ruħu.
mejjer rasu u rat ruħu. Li trot ruħek tfisser li ir-ruħ tiegħek, il-ħajja tiegħek titlaqa totalment fidejn il-Missier. Din il-kelma għażiża tal-Vanġelu skont San Ġwan hemm ukoll dak li tlabna fis-salm responsorjali llum. Missier, nerħi ruħi fidejk. Il-mulej Ġesu li ben talla mamul bniedem, sit il-ħajja, jerħi ruħu fidejn il-Missier, irrot ruħu lil-Missier. Għal-passjoni ħarxa tiegħu nitolbu l-grazzja li aħna dejjem inkunu soċjetà u kultura li tirrikonoxxi lill-Alla bħala s-sit ta' kull ħajja. Nitlob lill-Alla jeħlisna mit-tentazzjoni kbira li nqisu lilna nfusna is-sit tal-ħajja ta' xi ħadd jew tagħna nfusna. La fil-bidu tagħha, la matul il-ħajja ta' dak li jkun u lanqas fit-tmiema. It-tentazzjoni moderna hija li f'isem kompassjoni falsa ngħinu lil xi ħadd jieħu ruħu bidejh jew noqtluh u nsejħula mewta tajba, eutanasja. Illum fġieħ il-passjoni ħarxa tal-mulej Ġesu solennement nitlob lill-Alla biex jaħarisna minn din it-tentazzjoni u kull ħajja umana nakkompanjawha, intaffula tbatija, imma qatt ma noħduha bidejna jew inwasslu xi ħadd deliberatament għal-mewt. Missier, nerħi ruħi fidejk. Għatina l-grazzja li aħna nkunu flimkien fit-tbatija ta' xulxin. Imma qatt u qatt ma nċedu għat-tentazzjoni li nagħmluha ta' sidien il-ħajja tagħna jew tal-ħajja ta' ħadd ieħor. Al-Knisja. Nitolbu ħuti eżis għal-Knisja qadisa ta' Alla biex il-mulej għalatana jagħtiha isrim u jaqadda u jħarissa fid-dinja kollha u rilna jagħtina ħajja ta' kwit u paċi biex nagħtu glorja lil Alla il-Missier li jista' kollox. Inslu akubtejkom. Umu bil-wifqa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Al-Papa.
Nitolbu ukoll al Papa Francisco biex il-mulej aratana li aslu para isqof iħassu u iżommu qawwi u sħiħ għal-Knisja imazza tiegħu ħalli jimmexxi il-poplu qadis ta' Alla. Inslu akubtejkom. Umu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li l-ħaq tiegħek u s-sies tal-ħolqien kollu, fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bitjieba lil Papa mażula lina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħdan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Al-fidili kollha tal-kull ordni. Nitolbu ukoll għal-isqof tagħna, għal-isfijiet u presbiteri u id-diakni kollha, għal-ministri tal-kull ordni fil-Knisja u għal-poplu tal-fidili. Inslu akubtejkom. Umu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox l-Ispiritu qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kuordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Al-Katikumeni. Nitolbu ukoll al-Katikumeni tagħna biex il-mulej Alla jħen għalihom u jiftilhom qalbhom, jagħtihom il-mafra ta' dinubitom bil-Mamudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. Inslu akubtejkom. Umu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buliet ġodda. Qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom twelli ġdid bil-Magħmudija u l-qaħħom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Al-qadda tal-insara. Nitolbu ukoll għal-ħudna kollha li jemnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbiku għal-verità u jiġma'hom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. Inslu akubtejkom. Umu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom fil-ħina tiegħek ħares lejn il-meħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u arbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Allud. Nitolbu ukoll allud li lilhom aqbel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu il-qudiem fl-imħabba ta' ismu u fedeltà mal-patt tiegħu. Inslu akubtejkom.
قوموا بالوقفة. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-nislu. Il-qabitiba kollha talba tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Għal dak li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu ukoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Spiritu Sanktu jagħtihom id-dawl u huma wkoll isseqilhom jidhru fit-triq ta' salvazzjoni. Inslu akubtejkom. Qumu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, ma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxin u nfittxu li nifmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Għal dak li ma jemnux falla. Nitolbu ukoll għal dak li ma jaffux lil Alla biex qalb sinċira jiffittxu dawk li hu sewwa u jisħoqilhom issibu lil Alla innifsu. Inslu akubtejkom. Qumu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-kol kemm huma minkejja tfixkil u nuqqasijiet ta' kull xorta. Jifmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-għajmejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed u veru u missier tagħna il-koll bi Kristu Sidna. Għal mexxija tal-pajjiż. Nitolbu ukoll għal dawk li jmexxu il-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jimmexxi il-femaħ u l-qalb tagħhom skont ir-rida tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-siw ta' kulħadd. Inslu akubtejkom. Qumu bil-wieqfa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fidiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna. U bil-grazzja tiegħek għamel il-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għalim ġabin. Nitolbu ħuti jeżis lil Alla il-missier li jista' kollox biex insaffi id-dinja minn kull taglim għarriq. Imbiet il-mad, jeqreq il-ġuħ, jifta il-ħabsijiet, iħol l-bit tal-jassa, jati vijaġ tajjeb lil min is-sifjeħ, irreġa lura lil min u imbid, min daru lil moda jirrodilhom saħħithom u jagħti salvazzjoni lil moribondi. Inslu akubtejkom. Qumu bil-wieqfa.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin. Ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib. U għamel li bnedmin kollha jifirħu li fil-tiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Ninżlu għal-kubtejna. Araw il-ewda tas-salib li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għal-kubtejna. Inqumu bil-wieqfa. Araw il-ewda tas-salib li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għal-kubtejna. Inqumu bil-wieqfa.
kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
inti ftejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja li bqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Għada filgħodu fid-9:30 ikonna t-talb tat-tifħir ta' sbieħ ir-rum tal-uffiċċju tal-qari fl-oratorju. Imbagħad fil-għaxija fit-8 jkollna l-velja qaddisa tal-għid. Nitolbu għal 20 adult li għada se jsiru insara bis-sagramenti tal-Magħmudija, tal-Grisma u tal-ewwel tqarbina. Tomorrow, Holy Saturday, we wait in silence for the risen Lord. In the morning we have prayers here at 9:30 in the oratory. And then at 8 p.m. we have the great Easter Vigil. Please pray for 20 adults who tomorrow will become Christians. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, ta' masħieħa fil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ixħed fuqna kotra ta' barka, għatih il-maħfra u l-faraġ, għawieħ fil-fidi mqazza u wetqu fil-fidwa ta' dejjem. Amen. Wasalna fit-tmiem l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej immexxija minn Monsinjur Arċisqof. Għal darb'oħra għada fid-9:30 ta' filgħodu issir liturġija tas-sigħat minn ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu u tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid fil-parroċċi. Żur il-website randan.knisja.mt biex tkun tista' tieħu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċa tiegħek jew ta' parroċċi oħra, kif ukoll taqra riflessjonijiet u talb għal dan iż-żmien. Insellmilkom.